Greta De Battista ġiet adottata meta kienet għadha ħalib omma fis-snina. L-adozzjoni xi ħaġa sabiħa, jiena fil-kassija bidlet li ħajti u qas nimmaġinani kieku ma ġejtx adopted, però isom xi kultant in-nies jinsew li jkun hemm ċertu challenges ukoll related ma' adoption, mhix kollox dejjem sabiħ u ġib ħafna affarijiet magħha. Ġitsa journey. Tirrakkonta l-isfidi li għaddit minnhom hija u tikber. Kien hemm episodji anke ta' bullying minħabba l-ġrajja tagħha. Ma' żmien Greta bdiet tistaqsi għaliex ingħatat għall-adozzjoni u x'ġara. Għandek tweġibiet, bdiet tistaqsi l-ġenituri tiegħek, tibda tħossok ħażin għax staqsejthom u forsi ħatweġġaħħom. Min-naħa tagħhom ukoll ikunu rabbewk ħajtek kollha u f'daqqa waħda qed jarawk qed tistaqsi tixtieq tfittex ikollhom il-biża' li forsi ħatitlaq. Tfittex il-familtek il-provi titlaq magħhom, mentri mhux il-każ. 14-il sena Greta esprimiet ix-xewqa li tfittex lill-ġenituri bioloġiċi u tiltaqa' ma' omma. Kien dan il-mument li bħala familja fittxew l-għajnuna professjonali ta' psikologa hawnhekk hija għarfet kif tesprimi lilha nnifisha aħjar. Ridna naraw bħala familja l-mod kif ħaneħendiljawha u għennitna ħafna għax onestament is-psychologist li konna morna għandna ġelitna naraw l-affarijiet minn perspettiva totalment differenti. U ġelitna naraw kolli mhux kollox dejjem related ma' adoption fil-verità, kellna problemi li kull familja tesperjenzaħħa. Tistqar li wara dan il-mument ir-rabta bejna u l-ġenituri tagħha komplet tissaħħaħ. Din l-esperjenza jiffurmat ukoll id-deċiżjoni ta' Greta li tkompli l-istudji tagħha fil-psikoloġija. Id-direttur tad-Direttorat tal-Kura Alternattiva Remenda Grek spjegat li l-vjaġġ tal-adozzjoni ma jibdiex u jintemm meta tiġi ffurmata l-familja ġdida. Irrimarkat li t-tfal jaf ikunu għaddew minn trauma. Però kemm huwa importanti illi nofru dak li aħna nisejħulu di trauma informed care, xiġifieri. Meta inti għandek persuna li għadda minn traumit, minn esperjenzi traumatiċi, dak li jiena il-mod kif irrabbi b'mod normali mhux neċessarjament li huwa biżejjed għal dik it-tifel jew dak it-tifla. Qalet li d-Direttorat tal-Kura Alternattiva joffri diversi gruppi ta' appoġġ għal dawn il-familji biex jissaħħu u jikbru flimkien.